Il-Knisja f'Malta għawdex ippubblikat safeguarding policy ġdida li tistabbilixxi standards ogħla l-entitajiet tal-Knisja u li tagħti priorità ogħla lil benesseri tal-vittmi, inkluż tfal li jsofru minn xi tip ta' abbuż fih dana. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li permezz tal-policy se jkunu qed jinħolqu strutturi li jindirizzaw l-allegazzjonijiet li jsiru kemm fil-konfront ta' membri tal-kleru kif ukoll fil-konfront ta' impjegati jew volontieri. Din il-policy ġiet iffirmata mill-Arċisqof Charles J. Scicluna, l-Isqof Tgħawdex Anton Tewma u l-Provinċjali tal-Konferenza tas-Superjuri Maġġuri Reliġjużi. Sa dan it-tant intqal kif il-miżuri ewlenin tal-policy jinkludu twaqqif ta' strutturi li jiżguraw investigazzjonijiet preliminari u assessjar ta' riskju imparzjali, proċeduri imtejbin ta' reklutaġġ u kodiċi ġdid li jiddefinixxi kif il-persuni involuti fil-Knisja għandhom iġibu rwieħhom kemm waqt li qed jaħdmu mal-minuri u l-adulti vulnerabbli kif ukoll waqt li qed jikkomunikaw magħhom online. Il-kap ta' Safeguarding Mark Pellicano qal kif din il-policy ir-riżultat ta' konsultazzjonijiet estensivi mal-vittmi, esperti ta' safeguarding, mexxija tal-entitajiet tal-Knisja u korpi regolatorji. Ġie spjegat kif il-policy tagħti dettalji dwar il-ħidma preventiva li l-Knisja għandha tiffoka fuqha, tistabbilixxi linji gwida għal mod kif jiġu magħżulin in-nies li jaħdmu mal-Knisja u tiddeskrivi taħriġ regolari fil-qasam ta' safeguarding li l-ħaddiema kollha fil-Knisja għandhom jingħataw biex jinħoloq ambjent aktar sigur, inklusiv u ta' appoġġ għal kulħadd. Irrimarka kif lan tal-policy li qabel kienet tiffoka l-aktar fuq abbuż sesswali issa tinkludi wkoll każi oħrajn ta' ħarsien fosthom abużi emozzjonali, spiritwali, fiżiċi u online.